Il-membri tal-Kumitat Kingfisher Sport Fishing Association jinsabu inkwetati ferm minħabba s-sitwazzjoni li sabu ruħhom fiha diversi dilettanti tas-sajt kif qegħdin isibuha diffiċli ferm sabiex isibu spazju għad-delizzju tagħhom minħabba numru ta' proġetti imħabbra mill-Gvern. Fi-stqarrija pubblikata tnejn filgħodu l-membri tal-Kumitat approvaw b'mod unanimu mozzjoni li nnutat kif il-postijiet fuq ix-xtajtiet u fil-portijiet fejn wieħed jista' jistat qed jiġu imnaqra b'mod inkwetanti u konsistenti minħabba diversi proġetti. Fil-laqgħa tagħhom id-dilettanti tas-sajd sostnew li minħabba fek mhux biss il-membri KSFA qed isibu dejjem aktar diffikultà fejn jistgħu b'mod liberu jistadu, iżda l-KSFA innifisha qed taffaċċja diffikultà sabiex issib venues fejn tista' torganizza kompetizzjonijiet tas-sajd. Għalhekk il-membri tal-Kumitat talbu lill-awtoritajiet li meta jkollhom talbiet bħal dawn it-tip ta' proġetti jinvolvu laqdiet tas-sajjieda fil-konsultazzjoni u dejjem iżommu konsiderazzjoni l-ħtieġa ta' spazju għad-delizzju tagħhom. Fl-istqarrija pubblikata tnejn filgħodu l-membri tal-KSFA qablu wkoll li bl-akbar rispett lejn l-ambjent fil-kompetizzjoni tal-mulett ħut iżgħar minn 15-il ċentimetru se jibdew jiġu rilaxxati fil-baħar mill-ewwel malli jinqabdu.